Diversi attivitajiet madwar pajjiżna qed ifakru l-25 sena mill-mewt tad-drammaturgu popolari Francis Ebeyer. Ebeyer jibqa' magħruf għalhekk imsejjaħ teatru tal-assurd u kien wieħed mid-drammaturgi fl-istorja moderna li verament iddefinixxew it-teatru Malti. Kmieni tul il-jum tal-ħamis kien inawgurat bust tad-drammaturgu fi spazju kreattiv u dan kien inawgurat minn ibnu stess. Brabta ma' dan il-ħamis fil-għaxija tela s-siparju fuq edizzjoni ġdida ta' Boulevard, waħda mill-iktar drammi popolari ta' Ebeyer. One News tkellem ma' Tony Attard, id-direttur ta' Boulevard, li spjega li din se tkun l-ewwel darba li dan id-dram se jittella fit-Teatru Manuel mill-1964. Għal Boulevard, atturi u żeffina ilhom 9 xhur jiddefinixxu l-aħjar mod ta' kif għandhom jinterpretaw dan id-dram tant assurd ta' Ebeyer. Dawn huma nies f'din dan l-ispazju li Ebeyer diskrivi bħala l-Boulevard illi qegħdin jistennew kostantament dan il-vapur. Imma f'dan il-vapur ma jafux għalfejn qed jistennewh, ma jafux meta ġej, ma jafux anka meta jiġi fejn sejrin, imma li jafu jridu jitilqu. Imma qasu ma stess ma jafu għalfejn iridu jitilqu. Ħafna drabi dik hija assurda li qed jistennew dal-vapur u mbagħad jasal xi vapur, daqshekk u kulħadd jitla f'vapur. Imma l-ħajja tagħna wkoll hija assurda. Ħafna drabi mhux dejjem nafu fejn sejrin u meta nafu fejn sejrin jew meta naslu x'imkien nirrealizzaw dik mhix ir-realtà li rridu. Imma li qed jagħmel Ebeyer f'dan ix-xogħol huwa naħseb itqajjem mistoqsijiet importanti li kienu anke qed iqumu f'dak iż-żmien fuq livell internazzjonali. Allura għaliex Boulevard? Ebeyer kien anke ppreżenta numru ta' karattri interessanti ħafna, kien daħħal iż-żeffina, kien daħħal il-kantanti, kien prova joħloq spettaklu. U allura naħseb min-naħa ta' Sean bħala direttur artistiku ta' Teatru Malta xtaq illi jerġa' jesperimenta b'din it-tip ta' kollaborazzjoni bejn żewġ forum tajti differenti. Boulevard qed issir kollaborazzjoni bejn Teatru Malta u Teatru Manuel u se tittella fit-tmiem din il-ġimgħa.